Slava Baldacchino ta' 23 sena baqa' jinżamm arrestat wara li tressaq il-qorti l-ħadd mhix li nisraq mobile u li kiser il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest li kellu imposti fuqu. Huwa kien akkużat ukoll li huwa riċediv. Baldacchino li jaħdem f'ħanut tal-merċa f'Taslima ċaħat l-akkużi miġjuba kontrih bid-difiża tinnota wkoll li koopera mal-pulizija. Fil-qorti stess saru diversi tentattivi biex jikkuntattjaw l-sieħba tal-akkużat li jgħix magħha għaliex ma kienx jaf l-indirizz. U għand qal ukoll li fl-aħħar jiem l-akkużat wera xewqa li jidħol fi programm biex jiġġieled il-vizzju ta' droga. Huwa se jinżamm arrestat u l-każ se jkompli jinstema' nhar it-tnejn li ġej. Raġel u mara mill-Ġermanja u Franċiż tresqu l-qorti wara li pruvaw jużaw riżultati folot tal-COVID-19 huma ħerġin minn pajjiżna. L-ispettur Franki Samut spjega kif il-Ġermaniżi ma kinux jafu li l-linja tal-ajru li kienu se jtiru magħha ridet riżultat negattiv għal COVID u niżlu wieħed fals minn sit elettroniku. Il-Franċiż għamel test f'pajjiżna iżda prova juża riżultat fals biex ma jitlifx it-titjira. Huma l-koll ammettew l-akkużi miġjuba kontrihom u l-qorti ordnat li dawn iħallsu €800 multa kull wieħed.